Il-mewt ta' George Agius, magħruf ma' kulħadd bħala George tal-Mużew. Ħalliet niked kbir, pajjiżna tilef persuna li kien magħruf għal ġenwinità u sens kbir ta' altruiżmu li kien juri ma' kulħadd. George jibqa' nfakkar ukoll għal fatt li qatt ta' omru żmienu iqabbel taqbiliet Halloween, il-biċċa l-kbira tagħhom b'temi reliġjużi u dejjem b'messaġġ pożittiv. Kif kien wera f'din l-intervista mal-avukat Frank Psajla illi kien xandar in-Net Television. Għandna komunista qalb ħanina, ferħanin u bitbissima, għax id-bejjaq ma jgħidux għalina, għax istabilli toqgħod tinkwieta. Jew inkella toqgħod gor. Mhux iktar iżid fid-dwejja hekk titlef il-kontroll, ħallu raħu kollox hekk bil-qalb it-tajba, ħalli żomm ruħek normali, uża dejjem il-paċenzja tgħix u toqgħod ma tagħli. George kellu 94 sena u miet fi residenza San Vincenz de Paul. Għal aktar minn 65 sena, George Agius kien idur mal-morda fl-isptarijiet iwassal messaġġi ta' mħabba u ta' fidi u biżmien kiseb it-titlu tal-Annej tal-Mulej. George kien mill-Birgu twieled fit-28 ta' Lulju tal-1926. Minkejja li fl-aħħar snin saħħet George kienet kemm xejn fraġli huwa qatt ma naqas mill-pożittività u mill-messaġġi ta' fidi u tama. Neċessarju l-koraġġ. Daqskemm hu neċessarju l-ilma meta l-ilma jaqdolax. Għax bla koraġġ ma tagħmel xejn kultant taqqas tolqod bil-lejl. Għax istabilli toqgħod tinkwieta jew inkella toqgħod gor. Mhux iktar iżid fid-dwejja hekk titlef il-kontroll mela tax qalbek fiċ-ċaqliq għal tħobb l-isbaħ triq. U hekk inti tħobb il-kulħadd tgħix fil-bitħa u ma tagħlaqat. Saħansitra meta xi ftit ta' snin ilu kienet qed tiġri l-aħbar li kien miet ukoll sab il-kuraġġ wassal messaġġ ħelu lill-poplu kollu. Issa l-Annej tal-Mulej qed janni fil-ġnien ta' dak li dejjem qolla bit-taqbiliet tiegħu. Intom bħali Maltin nagħmlu dak l-aħwa li huwa tajjeb, ma nagħmlux dak li ħażin. Ħalli ngħixu ħakwieta nkun dejjem ferħanin għax id-dwejja għalhom mhux tajbin. U bir-rispett lil kulħadd sellem tisbarjax meta titkellem. Uża dejjem kliem sabiħ biex ma ddejjaq il-ħadd bih. Għax kelma tajba u l-għata ta' frankelek battekata u mbagħad tkun billi titlet murxalata.